Aktar minn 10,300 tifel u tifla u żgħażagħ ibbenefikaw minn bosta servizzi mingħajr ħlas minn The Malta Trust Foundation is-sena li għaddiet. Is-servizzi jvarjaw minn terapiji ta' saħħa mentali fl-iskejjel, sessjonijiet ta' terapija bil-mużika, għotji ta' apparat teknoloġiku għal tfal bl-awtiżmu u tfal bi sfidi varji u servizzi għal dawk fawdex li wara snin li jkunu ħarġu minn kura ta' saħħa mentali jingħataw terapija. Iċ-Chairman Eżekuttiv u fundatur tal-Fondazzjoni Mary Louise Colero Preka qalet li l-fondazzjoni għandha lan li tilħaq aktar tfal u żgħażagħ. Aħna ma niċċarġjaw xejn lil ħadd, ġuru meta nħarsu lejn il-unit kostana ta' dawn l-interventi u s-sessjonijiet huma verament kompetittivi ħafna. U allura biex xogħol li nagħmlu l-iskop tagħna hu li we empower, jiġifieri mhux li aħna mhux karità, aħna nassiguraw id-drittijiet tal-persuna, id-drittijiet tat-tfal u taż-żgħażagħ. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali fid-Dar ta' Sawra ir-Rabat, il-President Emeritu qalet li n-nefqa fuq is-servizzi tela tal-1.7 miljun euro. Elenkat bosta servizzi offruti mill-proġett Blossom qalet li s-sena li għaddiet ingħataw kważi 5,000 intervent lil tfal fi 15-il skola b'nefqa ta' 116,000 euro. Semmit ukoll li kompla jingħata apparat teknoloġiku għal tfal bl-awtiżmu u oħrajn bi sfidi li jgħinhom jikkomunikaw u jistudjaw. Fawdex ukoll servizzi ta' terapija minn dar il-kantuniera għal dawk li qattaw żmien twil fi sptar psikjatriku. Il-President Emeritu semmit ukoll li 235 tifel u tifla b'diżabilità ingħataw servizz ta' terapija minn Villa Bjanka. Waqt il-laqgħa saret preżentazzjoni tax-xogħlijiet li għaddejjin fid-Dar ta' Sawra li la darba titlesta se toffri spazju siguru sosten lil tfal żgħażagħ u adulti vulnerabbli.